Kellek bżonn xi tip ta' licenzja biex tagħmel ix-xogħol ta' kunduttur? Da, skaħija, tiġib il-baġġ. Tiġib il-baġġ, kellek tiġib iċ-ċertifikat tal-kappellon. Ejja, dak iż-żmien hekk, għas kunduttur iċ-ċertifikat tal-kappellon jgħidli. Kunduttur kellek il-depow stess, titbagħat id-depow li jġiba. U jtik il-licenza ta' kunduttur. U l-baġġ kienet jgħidu li ssir marfa bil-maqlub, marfa, ta' tagħha x'isbu. U jaħmuha. Aw, xejdulu, il-ħabs dak iż-żmien, kien hemm nisapposta kemm il-baġġ tax-xufier u kemm il-baġġ tal-konduttur, tal-konduttur kien ikun mimduda, u tax-xufier kien ikun wiefa, u jkellek il-licenza u n-numru. U l-ajkellek, u l-beretta dejjem kienu jridduha, tonda, aħna konna nagħmlu daqsxejn miġbuda. U konna naqtu ċitazzjoni ta' x'jaqdu bla beretta. U l-beretta tax-xufier. Dejjem mal-pajarin imdedla u kafija l-assurġen dewek jaqbad jilbisa. Xin tarra x-xabar kunna netfawa ġarosna, eh? Mandik ċans, għax ma tax feħa sibu, għax umma kien jahmu. Il-pulizija, mis 5:30 fil-ħodu sad-disa, kien li mis xol tal-orti, u murru l-orti u flaxie jarġaw jarmaw. Allura, l-għin l-affarijiet, eh? Xol jitkellek tamel bħala konduttur? Konduttur? Mela, barra nisbur il-flus, u n-naddaf il-xara banku, eccetera. Ġieli konna jmurru fuq l-estrem, il-pulizija ġi ftiħlek il-biba ta' wara, u jekk jaqbizlek biljet ma tikinsux, jtik ċitazzjoni ta'. U għaj, konna jmurru fuq l-estrem. Ma naqfirlu għad, ta' għandi 65 sena, jekk ma naqfirlu xiex obbligat li naqfirlu, bħala Roman Katlik, jibsa biex tinsa ta'. Jiftaħlek il-biba u taqbizlek biljet jew tnejn, jtik ċitazzjoni. Weja, weja, morra, weja. Tiġi xejn biex mandi sitazzjoniet, għax u kallu jlaqat fuq rosu. Ma jġib sitazzjoniet, ma jġib sitazzjoniet, mux se jlaqat, għarrajt, għax ma s-sor nebe. Emma muxe. Kiet kalli trakki maħmuxe, għad nikraġu. Emma muxe. Ej. Miki, kien kondutturi li kien għadu mumorru l-iskola waqt li għamu dan ix-xogħol? Flaxijiet kien jiġu, jibdu xikunu miħdim kol-jum jġi jserħu. Ma bħala l-iskola kien itserba 3 sena dok unar ta', ma kien issa 16. Imbagħad ġieli jiffirmewli minn kafu mura għall-għalqa, l-għalqa jiffirmewli u daqshekk joħorġu jaħmu terqa' bl 14. Allura l-maġġoranza kien hu kapaċi jmorru l-iskola fil-għodu? U jiġi flaxe jibdlu, u jkun tal-familja stess. Basta ma jgħodx jiġri, għax il-aċċitazzjoni, hemm moħħ biġassiz.